F'intervent fuq One Radio, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar il-fatt li pajjiżna uffiċjalment daħal f'riċessjoni. L-istatistiċi li għadhom kif ħarġu jikkonfermaw dak li n-nies, l-familji u n-negozji ilhom jafu għal żmien sħiħ. Dik li l-ekonomija mhux qiegħda tipproduċi ġid daqs kemm wieħed jistenna u dak li ma jgħidulniex l-istatistiċi b'daqshekk mod ċar huwa li l-ġid li qed jinħoloq mhuwiex qed jiġi distribwit b'mod ġust. Pajjiżna jeħtieġ intervent ċar minn Gvern u Prim Ministru iffukat fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, saħaq Joseph Muscat. L-ekonomija ta' pajjiżna għandha bżonn intervent ċar, intervent minn Gvern li jkun iffukat, Gvern li ma jkunx moħħu fil-battalji interni, Prim Ministru ma jkunx moħħu il-min ħajamel Ministru, il-min mhux ħajamel Ministru u joqgħod ħsibu b'dan l-affarijiet, imma Prim Ministru Gvern iffukat fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Għal ir-reazzjoni min-naħa tal-Gvern hija inkwetanti fejn Gonzi PN li tant jiftaħar li l-istatistika ma jmerja ħadd lanqas biss irid jirrikonoxxi li f'pajjiżna għandna riċessjoni. Joseph Muscat qal li għall-Ministru tal-Finanzi it-tort huwa ta' kulħadd minn barra tiegħu. Qal li ninsabu f'din ir-riċessjoni mhux biss minħabba s-sitwazzjoni internazzjonali, iżda wkoll minħabba l-mod kif il-Gvern qed imexxi l-ekonomija. Dan il-Gvern nemmen jien m'għandux il-kredenzjali ekonomiċi neċessarji biex tmexxi ekonomija fi żmien bħal dan. Jħares l-ekonomija bħala accountant fejn sempliċement jara li jqabbel in-numri u ma jarax ir-reperkussjonijiet ta' dan kollu. Qal li skont il-Ministru tal-Finanzi pajjiżna huwa f'riċessjoni għaliex molewx il-kontijiet tad-dawl u minħabba l-kumpanija ST Microelectronics. Dawn l-argumenti ma jreġux għal Joseph Muscat għaliex bl-istess argument meta s-sitwazzjoni kienet ftit aħjar, il-Gvern qatt ma ta' mertu lill-ST iżda ħal mertu hu. Dwar il-kontijiet tad-dawl huwa qal li bil-mod kif qed jirraġuna l-Ministru Tonio Fenek, allura meta l-Gvern qolla l-kontijiet, suppost li dak iż-żmien il-Gvern kien qed ikabbar l-ekonomija ta' pajjiżna. Joseph Muscat qal li żieda fil-kontijiet fl-aħħar snin waslet għal effett li issa qed jinħassew li kisser kumpaniji żgħar u medji u li ġabhom f'xifer tal-kompetittività. Għalhekk il-weda li qed jagħmel il-Partit Laburista li Gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma hija kruċjali għal Joseph Muscat. Il-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista diġà nieda idejat li jgħinu fit-tkabbir u fid-distribuzzjoni tal-ekonomija. Fosthom li jsir impact assessment qabel kull deċiżjoni ekonomika maġġuri li tkun se tittieħed u l-garanzija li persuni b'diżabilità ikunu assigurati residenza u kura fil-komunità meta l-ġenituri tagħhom jiġu nieqsa, kif ukoll il-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol.